sej l-eccezjonali għand koze kaza ta' ħalbalzan. Ninsab għand koze kaza il-ħbib tiegħi fejn tnurikom xelta kbira ta' prodotti bi prezzijiet imraħsa u saħan sitra b'skont ta' 50%. Prodotti kemm għad-dar kif ukoll għall-kċina tagħkom. Għażla kbira ta' tazzi, platti, borom u pażati, għodot tal-kċina, kif ukoll rigali u oġġetti oħra biex issebħu d-dar tagħkom. Għalhekk, nistiedenkom tiġu għand koze kaza ta' ħalbalzan. Miftuħin il-ġurnata kollha u ntikom garanzija li żgur tiffrankaw il-flus fuq dak l-oġġett li għandkom bżonn. Sale now on!